Il-pressjoni fuq il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat biex iwarrab illum qabel għada komplet tiżdied matul il-ġurnata tas-Sibt bil-Ministru Jose Herrera saħansitra jiddikjara li issa spiċċa żmien tan-numri u s-surveys. F'messaġġ fuq il-midja soċjali, il-Ministru għall-Ambjent iddikjara li din hija sitwazzjoni straordinarja li magħha ġġib il-bżonn ta' deċiżjonijiet straordinarji li jaf jidhru qawwija u konfliġġenti. U qal li jekk hemm bżonn azzjoni f'dan il-ħin u żmien tan delikat għal pajjiżna trid tittieħed fil-kuntest ta' dan il-mument propizju. U wara li s-Sibt ħarġu rapporti li Muscat għamel pressjoni fuq il-gazzetta It-Torċa biex toħroġ survey dwar il-popolarità tiegħu, Jose Herrera għamilha ċara li spiċċa żmien u n-numri u s-surveys u qal li bħalissa hemm bżonn li l-Gvern flimkien ma' sħabi fil-Kabinett nieħdu deċiżjonijiet li hemm bżonn sabiex ta' bilħaq inġibu l-interess ta' pajjiżna qabel kull interess ieħor, appella Herrera. It-Torċa huwa l-uniku ġurnal li jinjora l-iżviluppi kollha marbuta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia biex jippubblika survey politiku. NetNews informat li s-survey kien ordnat matul il-ġimgħa li għaddiet minn nies qrib Joseph Muscat f'attentat iddisprat biex jagħti palata lill-istess Muscat biex ma jirriżenjax mill-ewwel.